Ftit aktar minn 122,000 persuna ssifru minn Malta bħala turisti bejn Lulju u Settembru li għadda. Dan skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li wriet li kull turist li talaq minn Malta lejn pajjiż ieħor nefaq medja ta' ftit aktar minn 800 euro f'pajjiż ieħor. Fil-fatt b'kollox in-nefqa ta' fost oħrajn il-Maltin li siefru għarbtala fit-tielet kwarta din is-sena laħqet 98 miljun u nofs euro. Kważi 62,000 persuna sifru minn Malta l-btala fil-waqt li kważi 42,000 persuna oħra sifru minn pajjiżna biex iżuru raba u ħbieb. Ħafna mit-turisti Maltin u għawċin fost oħrajn kienu joddu bejn il-25 u l-44 sena. Fil-fatt ftit aktar minn nofs tat-turisti kollha kienu joddu f'dik il-kategorija teta. L-ammont tal-jiem qatta mit-turisti Maltin fost oħrajn żdiedu bi 53% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena l-oħra. Fil-fatt l-ammont tal-jiem qarreb il-miljun u 900,000. Bejn Jannar u Settembru li għadda n-numru ta' vjaġġi żdiedu b'7.4% u laħqu kważi 180,000.